Is-sena li għaddiet l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta laqa iktar minn 4,600,000 passiġġier, ċifra li tfisser tkabbir ta' 7.7% fuq is-sena 2014. Fi kliem il-kap eżekuttiv tal-Ajruport Alan Borg, dan ir-riżultat huwa wieħed ta' min jiftaħar bih, speċjalment meta meħud f'kuntest globali. Li huwa fl-opinjoni tiegħi riżultat li kemm aħna kif ukoll il-Gvern u l-Entità tat-Turiżmu rridu nkunu kburin tiegħu għax jekk tara l-performance ta' airports oħrajn fis-suq naħseb illi aħna ġejna wieħed mill-aqwa in terms ta' tkabbir. Ix-xhur kollha esperjenzaw tkabbir fil-passiġġieri fuq is-sena ta' qabel filwaqt li Ottubru, xahar ikkunsidrat bħala shoulder month, ra passiġġieri iktar minn Ġunju. L-ikbar tkabbir kien irreġistrat fis-suq Tork, Pollak u Bulgaru, filwaqt li dak Ġermaniż jeħtieġ attenzjoni hekk kif jidher li ftit li xejn qed jikber, xi ħaġa li skont Borg se tkun indirizzata permezz tal-linja Ryanair. Fil-2016 bej Marzu u April ħanaraw introduzzjoni ta' 4 rotot ġodda li huma Berlin, Cologne, Nuremberg u Baden-Baden u nemmenu illi bdil move ħanaraw tkabbir ukoll f'dassuq fil-2016 ġifieri nispera li nkunu hawnhekk f'Jannar tal-2017 nkunu qed nirrapportaw tkabbir fis-suq Ġermaniż ukoll. Ħarsa lejn is-sena 2016 Borg irrimarka li l-ajruport mistenni jilqa' 4.7 miljun passiġġier, jiġifieri tkabbir ta' 2.4%. Ħabbar ukoll li se jibdew joperaw 3 linji tal-ajru ġodda fis-sajf li ġej: Volotea lejn Catania, Czech Airlines lejn Praga u Iberia Express lejn Madrid. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit-Lewis qal li l-Ajruport Malti kiseb dawn ir-riżultati grazzi għad-deċiżjonijiet strateġiċi li qed tieħu l-amministrazzjoni, deċiżjonijiet li qed iħallu l-frott mixtieq.